If there's one place which is safe to eat food, it should be in a restaurant. Irrid naċċetta r-realtà li qegħdin fiha llum, irrid naċċetta li l-starting point tagħna huwa zero, literalment zero, u minn dak iż-zero idru narġgħu nitelgħu to the summit, basically. Għal-inqas ħanibdow, we're going to start from the starting point, x'ħajġri ngħidlek in the future. Ġara lil kulħadd. Ġara li ġara pajjiżi oħrajn, ġarat mad-dinja kollha. Jiena tul daw id-disġimati jekk ħadd xi ħaġa vera pożittiva kienet li tallimt kif how to harvest products, raw materials li mbagħad li hija l-isbaħ sodisfazzjon li terġa' tużhom fil-prodotti tiegħek. F'dan ix-xahrejn id-dwejja li qabadni mhux għax mhix jidħol flus fil-kont tal-bank, imma għax nara l-post vojt, bla ħajja. Basically, dak huwa d-dwejja li qabadni. Aħna qegħdin hemm available għas-suq għax għall-aħħar mill-aħħar dak huwa l-iskop tagħna bħala stabiliment tal-catering li nagħtu servizz lill-komunità fejn in-nies jistgħu jiġu jissoċjalizzaw. Bħal kulħadd ukoll kienet vera diffiċli mill-aspett finanzjarju. Kif jgħid Freddie Mercury, the show must go on. Is-serata tajba, intervista oħra ta' The People of Malta mis-sensiela nitkellmu illum għandna intervista mill-aktar interessanti ma' żewġ sidien ta' ristoranti, għandna wieħed Malta lil Kane Palmier minn la Buona Trattoria Nonno, insellimlek Kane. Kif ukoll għandna lil George Larry Zammit minn Maldonado Bistro ġewwa ir-Raba Tawdex. Insellimlek ukoll George u grazzi tal-li qajtu l-istedina tagħna. Domanda in ġenerali għattellintom, kienu xarrejn ukoll differenti għalikom is-sidien ta' ristoranti. Kane, nibda bik kif kienu dawn ix-xarrejn tal-COVID-19? Ovvjament, bħal kulħadd ma stennejniex. Bħal kulħadd ukoll kienet vera diffiċli mill-aspett finanzjarju. Li għamilna aħna bħal mamlu il-maġġoranza tar-ristoranti li bdejna noperaw on takeaway and delivery u f'daw l-aħħar xarejn għamilna the last nista' ngħid 6 weeks naħdmu jiena u hija b'żewġ chefs biex to try and keep things going ħalli għall-inqas nimminimizzaw l-impatt li qed iħalli dan il-coronavirus u l-business speċjalment fil-catering industry. Qabel naraw ftit biżviluppi li kien hemm ukoll din il-ġimgħa, George, minn naħa tiegħek kif kienu dawn ix-xarrejn minn naħa tal-business tal-Maldonado? Ifhimni, bażikament kienet xitwa tajba fejn ingorru li forsi għawdex ma jkunx daqshekk hawn attività fix-xitwa. Mbagħad f'sekonda waħda qisu xi ħadd tifgħana minn fuq sis. Basically, issa hija realtà li rridu niċċettaw, hija realtà diffiċli u naqra surreali, imma basically nippreferi nkun pożittiv u ma rridx nistama pożittiv iżejjed, imma basically as li say l-Ingliż either we see the glass half empty or we see it half full. Allura veru li konna nagħlqu minħabba s-sitwazzjoni preżenti, imma dik l-opportunità stajna nieħdu aktar ħin libru għalina, stajna aktar nagħmlu ċertu xogħol ta' maintenance, nipprattikaw affarijiet ġodda li rridna nagħmlu għal full menu, allura tajjeb tipprova tieħu l-ħażin. Biss f'dan ix-xahrejn li konna waqafna l-opera tal kollox. Mela, ħanaddu mill-ewwel għal punt kollu li ta' din il-ġimgħa ovvjament ħabbru miżuri ġodda, ġifieri minn dan il-weekend tistgħu terġgħu tibdew toperaw, ovvjament bil-limitazzjonijiet. L-ewwel reazzjoni tagħkom, ġifieri tengu għaddejja nistgħu niftħu jew xorta hemm affarijiet li mhux daqshekk faċli u sempliċi. Kane. Mela, l-aspett li niftħu ovvjament jiena nifhimha biex tiftaħ, iżda jiena mill-aspett min-naħa l-oħra l-unika ħaġa li ma naqbilx ħafna hija l-fatt li naf li l-gvern qed jgħin
u sissa għadu qed jgħin sal-aħħar ta' Ġunju, speċjalment meta għandna tim naqra sustenzjali, iżda l-biża' tagħna hija li vera ħaniftħu maħniex qed we're not expecting l-istess volumi ovvjament li kien qabel coronavirus, iżda l-biża' tagħna hija iva vera ħaniftħu b'ħafna kundizzjonijiet. Imma wara Ġunju, meta għadna ma nafux ħajġri jekk il-gvern ħajjin jew le. X'ħajġri? Aħna ovvjament għandna l-pjanijiet tagħna bl-istaff tagħna bħalissa li qed nieħdu. Imma wara Ġunju vera ħankunu miftuħin, imma x'ħajġri? You know, we're all m'għandniex answer konkreta għaliex hemm ħafna nista' ngħid uncertainty. Għaliex ma tafx hekk ħażomm it-tim, ma tafx hekk le, ma tafx kemm ħajkun ix-xogħol u ma tafx x'inhu l-futur. So, iva, nifhem il-fatt li ħaniftħu, iżda wkoll I expect iktar komunikazzjoni diretta li l-employers x'ħajġri anke għall-futur, because it's not just about opening, you know, tittara il-long-term going concern x'ħajġri għall-businesses kollha. So mill-aspetti I'm still very dubious jekk din il-deċiżjoni hija positive, ħanajdu hekk. Fil-każ tiegħek, George, inti qed li ġa pożittiv, però kif qed tara simili għal ta' Kane? Le, finni, naqbel ma' Kane perfettament, finni. Huwa żmien ta' indeċiżjoni, ovvja, but we need to start from somewhere. Allura, għaw ħafna unknowns, ovvja, imma ma' l-ebda kif naqbad ngħid sigriet li xi ħadd ieħor jaf li aħna ma nafux. We need to start from somewhere, dik hija r-realtà. Bħalma semmejt xarejn ilu jistu xi ħadd tafana minn fuq sis, wasalna ground zero, u sfortunatament naħseb il-frustrazzjoni ta' nies bħali u kull min fil-industrija turistika hija li din is-sensazzjoni li tibda kollox mill-ġdid from ground zero. Hija realtà li inut li tgor u tgħid isma' għaliex u mhux dan hija basically ġara lil kulħadd. Ġara lilna, ġara ġo pajjiżi oħrajn, ġarat mad-dinja kollha. Ġifieri inut li ma rridx bħalma qed ngħidlek ma rridx ikun negattiv għal min qed ikun negattiv. Imma bl-ingor mi ħansolvi xejn. Jiġifieri, irrid naċċetta r-realtà li qegħdin fiha llum, irrid naċċetta li l-starting point tagħna huwa zero, letteralment zero, u minn dak iż-zero idru narġgħu nitelgħu to the summit, basically, illi konna xarejn 3 xhur ilu. Dik hija r-realtà. I can't look back, we just need to look forward. Issa, knibqgħu naqra pożittivi. Ħanejdu hekk, jiġifieri I hope that things don't get worse than they already are. And I think that's il-ġist ta' don kollu, ġifieri li l-aħħar mill-aħħar. Jistgħu l-affarijiet ikunu qar milli huma ma naħsibx. Allura, fl-opinjoni tiegħi, nippreferi nkun realistiku, naċċetta s-sitwazzjoni kif inhi. Il-sfida fin-negozju tiegħi u ta' oħrajn mhux relatat ma' kompetitur jew f'problema fis-suq fih innifsu, imma ir-realtà li s-suq sparixxa, ġifieri overnight. Issa dak is-suq irid jarġa' bħalma titfa' żarrija u tieħu x-xitla. Irridu nkunu paċenzjużi li din hija xi ħaġa li neqsin ħafna minnha, sfortunatament, illi naqra paċenzja, hopefully xarejn, 3 xhur, 6 xhur, sena, sentejn, 3, nisperaw li nerġgħu nkunu fejn konna ftit żmien ilu. L-aħħar mill-aħħar negozju huwa cycle. We need to accept the cycle. Kma kienet ħaġa oħra. Jien 11 sena ilu meta ftaħt il-Maldonado, għad niftakar jisu l-bieraħ, qed narma l-wine cellar, is-CNN jagħti iwaqa' l-stock markets l-Amerika u kkraxxa is-sistema finanzjarja mad-dinja kollha. Nista' ngħid kont qed nagħmel ġennata li niftaħ negozju fl-ar żmien fiskali li kien hawn.
This is the thing of entrepreneurship. Dawn huma ċirkustanzi li rridu nilqgħu għalihom. Forsi għalhekk aħna forsi min ikun bin-negozju jkollna oxra ħoxna kif ħanaqbad ngħid li nieħdu l-isfida fejn xi qed ngħid u nippruvaw nagħlbuha b'xi mod jew ieħor. Kane, inti semmejt fost oħrajn li dawn ix-xarejn qed insemmi xarejn in ġenerali tal-COVID provajtu tadattaw bil-pickups, bil-takeaway, ġifieri dawk ftit li xejn jew kienu importanti biex at least the business kept on going. No, definitely. Battew No, kienu importanti ħafna. I mean, il-business ovvjament baqa' għaddej, nista' ngħid ġifieri li għamilta maħija and with 2 other chefs u konna anka biddilna l-opening hours tagħna, dejna niftu from 12 till 10 literalment kitchen open all day. Għas sempliċi raġuni li hawnhekk l-istaff tagħna jisu familja ilu magħna and it's all continuous, so we did our best as owners biex nżommu lil kulħadd għalhekk estendajna dawn l-hours kollha. I can say it was a very positive outcome għadna għaddejjin bit-takeaway delivery u ħankomplu għaddejjin għax krijejna market ieħor, system business unit ieħor fej ovvjament issa meta eventualment niftu restaurant daħan żommu hemm ħalli we try and propel sales from another revenue stream. Iżda biex nagħmlu hekk kien anke nintroduċu ħafna affarijiet differenti li huma iktar takeaway u delivery oriented. Però Kane, naf li ovvjament hemm il-kumpaniji wkoll jagħmlu l-orders, jagħmlu il-deliveries, naf li jieħdu perċentwali mhux ħażin. Kien hemm option oħra ma jew ma hija realtà. U mbagħad ngħaddi għalik George u li tkellem kien jekk kellek xi ħaġa simili jew teżisti x'għawdex fuq kollox. Forsi aħna l-Maltin inqas nafu kif ni realtà awċija u jekk ħajjar x'tagħmel xi ħaġa simili. Mela, bażikament għamilna l-ewwel 2 weeks fej għandna klijenti regolari tagħna bħal I'm sure li għandu George and we invited them biex jippruvaw dawn l-ikel tagħna u stidinjom ukoll biex ituna first hand feedback u constructive criticism biex aħna nkunu nafu kif nista' nimprovjaw daw it-teething errors before we launch our delivery service. Li nista' ngħidlek huwa li għamilna xahar takeaway only u bdejna nippruvaw nagħmlu delivery imma il-fatt kien li ma stajniex thank God inlaħqu ċertu orders bil-resorsi li kellna u għal dak ir-raġuni aħna użajna a delivery company. Regarding il-percentage li joħdulna, ovvjament hemm argument wieħed li jgħid iva inti biex isservi klient dejjem għandek l-ispejjeż tal-waiter jieħu l-ikel fuq il-mejda, tad-dishwasher, aw tal-cleaning, etc. Ovvjament ċertu kumpaniji joħdulek percentage. Nista' ngħid li l-kumpanija li użajna aħna tawna servizz brillanti. Taw id-drivers dejjem hemm as soon as you do pick up order, I mean ikollok ħafna ordnijiet f'daqqa jkollok literalment kważi driver għal kull ordni, iżda li ma naqbilx u onestament jiena rajta wkoll kind of against the fair trade or kind of even a monopolization kind of kienet li jekk inti tuża dil kumpanija speċifika u tixtieq tuża kumpanija oħra, il-commission rate ikun increased drastically minn dik il-kumpanija x'qed tuża kumpanija oħra. Jiena li ma naqbilx u li ma rajt jiena ma tkellimx għal ċertu raġuni li kelli bżonn nuża dik il-kumpanija u għadni sal-lum imma il-punt jibqa' li ħadd ma semmija dan il-fatt. X'jiġifieri inti ovvjament il-businesses hemm tlieta pereżempju main delivery companies illum forsi hemm iktar għax bdew jidħlu iktar u iktar. Ovvjament inti you try and maximize all the resources available sabiex tipprova tiġġenera aktar xogħol. Hemm ftit minnhom ftit ikbar mill-oħra, ma x'jiġifieri jekk ħadd tuża wieħed minnhom u ħadd tuża ieħor, il-commission rate jiżdiedlek if I'm not mistaken by 8%. 8% on top and above of the extreme high percentage li qed joħdulek. Issa vera jagħtuk servizz, etc. kollox tajjeb, u vera għandek l-option li tmur tagħmel id-delivery in-house. Imma it's not exactly doable meta għandek kumpanija b'dawk il-mijiet ta' drivers, meta inti tagħmel pick-up order ikollok ma nafx 20 ordni tal-pizza, kif tista' in-house ikollok 20 drivers għal 20 lokalijiet differenti. So jiena l-punt tiegħi huwa iva, yes, they were very helpful daw il-kumpaniji, iżda jiena rajta vera
vera ma qbilx personalment ma nafx jaħseb George illi jekk tuża kumpanija oħra il-percentaġġ jitla'lek dak literalment it shoots up. You know, you are tied up to one company when you can make more revenue using 2 or 3. Dak huwa l-punt. George, ma kellek sitwazzjoni simili? Le, basically nifhem il-punt ta' Kane. Sfortunatament fejn daħal il-xogħol ta' delivery ta' fejn it's all supply and demand. U spiċċa a-seller's market, ġifieri min joffri servizz sata jiddetta the rules of the game. Dik ir-realtà tas-suq kif timxi f'suq miftuħ ledin llum. Aħna minn naħa tagħna basically ddeċidejt li take away ma nagħmlux dan iż-żmien. Preferejt li nutilizzaw il-żmien għal ta' deep clean maintenance u anke forsi xi training basically ta' xaffarijiet aħna x'idna nagħmlu. Fin ukoll l-andament tal-menu tagħna basically bħala à la carte ma ħassejtx illi huwa appealing u adattabbli għal take away. Notwithstanding this, ġifieri next week hopefully niftħu u wara li kanna diversi inquiries ta' klijenti għax jibgħatu messaġġi għaliex m'intix tagħmel take away and so on and so on. Once niftħu u kolli l-kxina topera, there is nothing for me to lose u fil-fatt kommess illi noffri servizz ta' take away minn fuq l-à la carte menu tagħna basically. Imma bħalma qed ġvietza win-win situation illi basically ġimgħa d-dieħla nkun qed niftħu ikolli l-kxina topera kif suppost u għal-naqas topera kemm għal take away biex min forsi ma jiddeċidix li jiġi jekol għandna ma jippreferi li kien id-dar. U dak aħna naċċettawh fi żminijiet li qegħdin illum. Kane, kien hemm xi ħaġa li xtaqt li jinbidlu minn dan l-affarijiet li ħarġu din il-ġimgħa ġifieri li tgħin il-business tagħkom tar-restaurants forsi milli ħarġu l-awtoritajiet, jien naf pereżempju semmew id-distanza tal-imwejjed jew tikol barra u tikol ġewwa. Ma nafx kemm ċara l-biċċa tax-xogħol. Jiena naf li l-bieraħ chef ta' restorant ewlieni ta' Slima l-bieraħ tella video u bażikament prova jiċċara għax kien hemm ħafna min ma kienx qed jifhem il-punt għax hemm ovvjament ħafna restaurants li għandhom jew ġewwa kbir u barra żgħir, jew barra kbir u ġewwa żgħir. U fejn qal x'jiġifieri dawk ir-restaurants li għandhom barra żgħir jiġifieri jridu jużaw one area only. U kif kienet? Ta' barra minn għalija kienet l-ewwel meta semmawha u naf li mbagħad irranġawha li qalu inti tista' tuttilizza, if I'm not mistaken, or outside or inside, you can choose one area, ek qaluha actually. Obviously, daw il-miżuri kollha, speċjalment għax għadna fil-phase 1, kif għal George ukoll nistgħu ngħidu wkoll hopefully s-sitwazzjoni mhijiex ħadd iggrava. L-istess bħal kondizzjonijiet li qalu, hopefully ħajibdaw they're going to become less stringent over time. Jiena qed naraw ukoll, ġifieri jiena nara li din hija the first set of procedures. Jekk hemm xi ħaġa li nista' nbiddel, I mean, they're all quite clear, naf li hemm tad-distanzi tal-imwejjed, tal-salt, pepper, and these condiments, they need to be disposable. L-unika ħaġa, ma nafx if I'm still sticking to your question, but l-unika ħaġa wkoll li ma semmewx huwa if they can imply measures regarding the water and electricity, dawlu l-ilma u a bit of relaxation measures fuq il-VAT biex ukoll jgħinuna naqra through this very difficult process. George, ma nafx tafx jirrispondi lil Kane, kont se nsaqsikom infatti wkoll f'dawn ix-xahrin semmejna bid-diffikultajiet, x'kienu l-diffikultajiet innaf il-kont tad-dawl li għandek il-kirja għolja, issa kulħadd kull restorant differenti. Kull stabiliment għandu l-istorja tiegħu. Jien fil-każ tiegħi nirringrazzja l-Alla li l-proprjetarja tiegħi. Il-gvern tru l-miżuri li għamel, basically li tani holiday mal-bank, allura ma kellix għalfejn noqgħod ninkwieta repayments mal-bank. One, min-naħa ta' payroll l-istess. Il-ħaddiema ħaddu l-wage supplement u in between is-suppliers nistanejt illi kont f'sitwazzjoni tajjeb illi bħala credit ġifieri kontijiet qiegħed tajjeb fil-pagamenti tiegħi. Allura ma ħassejtx il-travu proverbial travu fuq rasi
li ħajkisserni, imma sententi hija realtà li kif għanaqbad ngħid, tħossok qiegħed ġo ħofra u sententi ma tħossx li kif ħatoħroġ minnha. Tissib soluzzjoni kif toħroġ minn din is-sitwazzjoni. Allura għalhekk narġa' lura għalliet il-paċenzja, għax ftit paċenzja rridu nieħdu. Dan l-istess bħal-miżuri li ħarġu l-ġimgħa ma rridx ngħid li ta' malajr, imma ħankun esmiha kien minn naħa tiegħi personalment ħassejt li niftħu fl-ewwel ta' Ġunju. U fil-fatt dak kien it-tir tiegħi illi niftħu dak iż-żmien. Sintendi sar ħarġu il-proċeduri, so on, ħakka tajn f'3 ijiem irridu niftħu. Issa, naħduh ħażin jew naħduh tajjeb. Basically. Kull ma nistenejtu, il-regoli qegħdin kif huma, what can go wrong? Jarġu jgħidulna nagħmlu. Imma nispera u hekk naħseb li hu realtà li ir-regoli jew il-proċeduri li jagħmlu in due time jirrelaxxaw ruhom. Basically, hopefully dik jien fil-każ tiegħi bħala ristorant, jien is-seating qiegħed ġewwa m'għandix il-komdità ta' pjazza jew ta' bankina jew ta' treq mingħajr karozzi bħalma proġi ċertu postijiet. Basically, seating huwa ġewwa. Allura ovvja jiena nieħu l-standards bħala indoor seating for 4 square meters per person, li it is quite challenging. Imma fortunately il-post tagħna sorta naqra kbir illi fejn żewġ dining rooms għandna kamra oħra li tintuża għal catering ukoll nista' tintuża anke forsi xi wieħed, allura b'xi mod u ieħor minix ħankun il-full capacity li kont xarejn 3 xhur ilu, imma laqas ngħid isma'. If I get the 15-20 covers li nista' ndaħħal, at least starting point bdejna. U dik hija r-riċetta fl-opinjoni tiegħi, naqra paċenzja u nibdew. Hopefully. George, inti sebda il-weekend ta' wara, ġifieri ċewwa mhux dil-weekend il-weekend. Fil-każ tagħkom Kane, intom se tibdew mill-ewwel minn dal-weekend u rigward rigward il-fatt li ovvjament iddependu mill-Maltin bħalissa turisti m'hawnx. Speċjalment inti George forsi iktar taffettwa għax anke Malti li tilgħu għawdex huma limitati issa forsi jibdew jitilgħu. Kane, meta ħtiftħu u jekk tagħmilx differenza l-aspett turistiku, turisti fil-ristorant tiegħek. Mela aħna ħaniftħu Friday with a soft opening. Qed nistiednu again il-klijenti regolari tagħna li huma parti kbira mir-ristorant tagħna. It's going to be a very soft opening ħalli anke aħna nkunu nistgħu nanalizzaw is-sitwazzjoni bihom and naraw minn hemmhekk. But we're not going to market big time that we're open, etc. Ma ħaniftħu għax ovvjament we're following the governmental regulations ukoll. Regarding x'kienet il-tieni mistoqsija, please? Turizmu, ġifieri il-fatt li m'hawnx turisti bħalissa jew hawn ftit ħaniedu hekk. Il-core tal-klijenti tiegħi huma klijenti Maltin. Ir-restaurant huwa restaurant family restaurant u ħafna mill-klijenti ovvjament huma ħbieb, etc. Ovvjament ġejjin kollha from the old history of tan-Nonno, so it's all family relations. So nista' ngħid il-klijenti huma bbażati Maltin. Ovvjament turisti dejjem kellna, it always helped, but it's not the core of our business. U speċjalment issa li għandna ħafna restrictions fuq il-capacity on the capacity tar-restaurant. Nista' ngħid li mhijiex qed taffettwana, jiena m'iniex inkwetat ħafna regarding it-turisti għaliex as I said il-Malti huwa is a tourist all year u huwa dak li jiena nimmarketja għall Buona Trattoria dan Nonno. George, fil-każ tiegħek it-turist huwa essenzjali jew le? U l-fatt u kemm dependu il-Maltin li tilgħu għawdex fil-każ tiegħek jerġa'? Yes, it-turist huwa essenzjali għalina. Basically aħna qegħdin bħala stabilment qegħdin ir-Rabat għawdex, m'għandniex fejn il-baħar. Allura sentendi jiena bħala klijentela, yes, bħala ristorant nista' ngħid għawdex wieħed minn ftit ristoranti li jibqa' għaddej is-sena kollha, ġifieri m'hemmx jannar jew Awwissu, ġifieri noperaw dejjem. Ma sentendi l-klijentela tinbidel skont iż-żmien tas-sena. Ovvja, minn Ottubru sa Marzu, April nibbenefikaw mill-klijent domestiku, ġifieri mill-Lawċin u il-Maltin li jiġu għawdex, ma ovvja once li jaqleb għas-sajf
il-klient tal-lokal jippreferi jmur għal-fresko fejn il-baħar fil-miftuħ u jien dak nifmu u sentendu bad dak jikkompensa ruħu bit-turist. Allura ovvja, sfortunatament, iva, ħaniftħu, ħanilu fl-ar żmien għalina, issa. Yes, sadattant huwa forsi għall-ar żmien, imma sadattant ukoll forsi biex nara forsi ftit pożittiv illi l-industrija għawdex huwa naqra optimist, illi bis-sajf kapaċi jirkopra tintendi bit-turist domestiku, jiġifieri bil-Malti illi minflok għax ma jistax jew limitat li jsifher barra minn Malta, jiġi għawdex għal-btala ta' ġimgħa jew ta' weekend, basically. Allura sintendi dak huwa niċċa illi aħna sintendi u kwalunkwa stabiliment ta' għawdex ħajjipprova jisfrok. George, inti naf kemm inti huma importanti għalik il-prodotti friski u ġenwini, probabbli anke ta' Kane taċu, ma' George ġieli tkellmet fuq hekk. Kemm inti nkwetat fuq is-suppliers issa, jiġifieri tgħid isma' jien dejjem ġibt minn dan u bħalissa ovvjament il-COVID affettwatilu wkoll. Ma nafx kemm inkwetat fiha, George, jew m'għandekx problemi biha. L-ironija hi illi morna minn estrem għal ieħor. Fejn qabel kellna supply chain sforzat għax id-domanda kien hawn bla rażan. Okay? Allura basically ma kienx hawn problema li issib is-suq għal dak li tipproduċi. Ovvja, overnight yes, sar challenge għal ħafna produtturi lokali kemm Malta u Għawdex għax all of a sudden is-suq sparixxa. jew ma baqax parti minna. Jien naf reċentement kien hawn il-kwistjoni tal-patata pereżempju, kollapsi l-prezz tal-patata ovvjax l-export market sparixxa f'sekonda. Jien naf l-element tas-sajd. Ara kemm hawn ristoranti hawn Malta u Għawdex li jiddependu fuq is-sajjieda, f'sekonda das-sajjieda fejn kienu jiddependu fuq ir-ristorant li jixtru tagħhom. Illum ħadd ma jridu bħalissa basically l-istess mod il-bidwi u r-raħala. Ġifieri, sfortunatament dik hija l-ironija imma natural tas-suq illi jmorru minn estrem għal ieħor fejn 3-4 months ago jiena stess kont wieħed minn dak li kont naqra negattiv għax is-suq kien sforzat għax we were overproducing. Okay? Allura forsi kien nitilfu dik l-element ta' ġenwinità u anke ta' kwalità. Illum morna f'estrem ieħor fejn issa m'għandniex fejn inbigħu suq. Issa, it's a starting point, but yes, it will be hard. Ġifieri jiena għadni nkuntatt ma' ċertu suppliers tiegħi, ġifieri alla volja konna magħluqin. Kont nipprova nieħu l-qagħda basically on a daily basis ngħid inċempli supplier. U basically biex għafeddi dawn x'inkom fix-xogħol, x'in iċċempli dak li jkun, x'inkom bżonnu. Mhux hekk? Imma għażilt li minflok ma nċempel għax bżonnu, ejtik isma' x'ħsibt fik biex nara kif inti sejjer. U rajt li ċertu suppliers ħawtu biex dak. U kollna mira li kien hemm min ġifieri qal challenges tas-suq xorta baqa' għaddej blak li kien qed jagħmel, alla volja il-beħ tiegħu ma kienx għadu kif kien. Biss, kif jgħid Freddie Mercury, the show must go on. Noqogħdu nikkontemplaw u noqogħdu ngħidu dan għax taf inti not li tieqaf, allura tibqa' għaddej. Dik hija l-mantra għal qasti u nirringrazzja l-Alla ta' suppliers li jiena naħdem magħhom. Kane, fil-każ tagħkom il-famużi ribs għajdu tagħmluhom, għajdu tagħmlu l-pizza, għajdu tagħmlu l-menu varjat u l-ikel tajjeb tagħkom. Jekk għandkom xi sfida li saqsejt il-George propri fuq is-suppliers tagħkom u kif qed tħarsu issa ġifieri taħseb li n-nies ħajbdew ċalqu ftit jgħidu iwa għala le ħajja nafetħu r-ristoranti ejja morru l-istabbilimenti. Mela, regarding is-suppliers naqbel perfettament ma' George. We're pretty much in the same situation as well. Zammina kuntat l-unika ħaġa hija pers li konna obviously open for takeaway and delivery. We kept the ball rolling meta ħarġajna ftaħna. Iżda l-unika ħaġa li għamilna differenti huwa li Nonno tul il-karriera tiegħu fil-industry, fil-żmien ta' Marija and all these things, dejjem baża ruħu growing his own produce. Ġifieri jiena tul daw id-disa ġimgħati jekk ħadd xi ħaġa vera pożittiva kienet li tallimt
kif how to harvest, ma nafx bil-Malti eżatt, how to harvest certain products, raw materials li mbagħad li hija l-isbaħ sodisfazzjon li terġa' tużhom fil-prodott tiegħek. So jiena personalment tallimt nagħmilhom jiena dawn l-affarijiet. Għandna l-ġnien kollu, għandna cherry tomatoes, artichokes, all basil, mint, rosemary, thyme, literalment kollox. U dik kienet l-isbaħ ħaġa nista' ngħid li mbagħad introduċejt fil-prodott. Regarding it-tieni waħda x'kienet? Il-Maltin kien taħseb li issa mela restaurants let's go. Mela, onestament ara bħalissa il-media from the biggest aspect qed tajt ħafna negattività and a bit of miżuri biex jgħidu biex ma jaqblux li restaurants fetħu. Ovvjament il-media llum is a big influencer if not the biggest influencer. Ħajkollok ħafna Maltin li għajjow taf xi jgħidu ħanoħorġu. You're going to have that aspect. Imma ħajkollok ukoll aspett ieħor fejn iridu jistennew x'ħajjiġri. They want to be iridu jaraw il-feedback tan-nies qabel ma jmorru. Onestament hija kaxxa magħluqa ma nistax intik risposta konkreta. L-unika ħaġa li rrid ngħid bħala on behalf of la Buona Trattoria Nonno, forsi certu restaurant owners oħra hija li there is a saying out there li ovvjament ħafna restaurants ħajiftħu u tmorrux pereżempju l-ewwel xahar għax ħajużaw stock antik. All I can confirm is that minna ħatana dik mhijiex il-każ u qed tagħmel ħafna bad publicity għal restaurants oħra għaliex hemm min bħalna li meta laqna we even donated ħafna mill-the left things li kellna and we even cooked and made ready meals ma qadniex nagħmlu pubbliċità fuqha ma we donated those ħalli mbagħad meta niftħu jkun hemm kollox frisk bħal normal. Ġifieri l-unika punt tiegħi huwa li this media aspect is edha kind of in cross. I'm kind of confused għaliex it is kind of scaring people to come to restaurants. So my final answer is I don't know. Time will tell ħanajdu hekk. But as George said, I'm very positive as għall-inqas ħaniftu, ħanibdew, we're going to start from a starting point. X'ħajġri ngħidlek in the future. George, jiena nissimpatizza ma' Kane li sintendi hija challenge, ma l-aħħar mill-aħħar aħna maħna nisforzaw lil ħadd min jiġi għandna. Ġifieri jiġi huwa b'mod volontarju. Issa with all due respect, ġifieri, dan kwalunkwe stabbiliment tal-catering taf inti huwa trenjat fejn jidħol food safety, food handling, affarijiet bħal dawn. Ġifieri, I'm sorry, if there's one place which is safe to eat food, the restaurant. It should be in a restaurant. If it is not, then I'm sorry, there's something wrong. Basically in the system, l-aħħar mill-aħħar, u dik hija r-realtà, but l-aħħar mill-aħħar dan in-nies mod volontarju jaslu fejn imorru, fejn jitlu u fejn jissoċjalizzaw. Aħna qegħdin hemm available għas-suq għax għall-aħħar mill-aħħar dak huwa l-iskop tagħna bħala stabbilimenti tal-catering li nagħtu servizz lill-komunità fejn in-nies jistgħu jiġu jissoċjalizzaw, jew jiltaqgħu, jew jieħdu esperjenza, issa jekk hemm min ma jixtieqx joħroġ mid-dar. Jew li jagħmel kontatti ma' nies oħrajn. Dak l-opinjoni tagħhom fejn nirrispettawh u finni ma life must go on. Ġifieri l-aħħar mill-aħħar. Fimt basically għax kif ħanabad ngħid, dan ma nistax noqogħdu wieqfin in an equilibrium. L-equilibrium qatt ma teżisti fid-dinja lejn xogħol qegħdin fiet, all ups and downs. Agree and disagree. Dik hija r-realtà tal-ħajja u ta' kwalunkwe operat u ta' xogħol jew whatever. So huwa challenge, yes, għax tibdel il-mindset tan-nies u n-nies irid ikollhom il-konfidenza li joħorġu u li jitlu fl-istabbilimenti, imma billi ngorru maħna ħansolvu xejn. Allura ejjew nurruhom li aħna konfidenti u ferħanin li nilqgħu minn dawn in-nies. U li aħna lesti li nagħmlu parti, mill-esperjenzi li huma jgawdu minn ġurnata l-oħra. L-aħħar mill-aħħar dak huwa lan tagħna, l-aħħar mill-aħħar insa l-profitt għax il-profitt
li inti topera negozju, ovvja, any business exists for profit, basically. Imma x'inhu l-oġġettiv barra l-profit? Naħsebu illi nagħtu esperjenzi sbieħ u pożittivi lill-klijenti tagħna. L-aħħar mill-aħħar, għalhekk neżistu. Jiena f'dan ix-xahrejn id-dwejja li qabadni mhux għax mhix jidħol flus fil-kont tal-bank, imma għax nara l-post vojt u bla ħajja. Basically, dak huwa d-dwejja li qabadni u xejn niftħu naf li ħajkun diffiċli fl-ewwel jiem, ġimgħa jekk mhux xhur li tara l-post as a kif għandna ngħid a place for activity, fimni, mhux ħadkun flow ġumat, imma basically, so mhix imkien irridu nibdew u dik hija r-realtà li niċċettaw. Paċenzja. L-isfortunatament aħna ma rridx nagħmel stereotypes, imma kultant inħoss aħna l-Maltin naqra neqsim il-paċenzja. U jekk forsi hemm bżonn nitgħallmu xi ħaġa minn dil-pandemija illi nrabbu ftit naqra aktar paċenzja, basically. Għax naqra paċenzja perswas illi ngħaddu minnha din il-burraxka. Grazzi l-George u l-Kane li żgur li huma pożittivi qed jistennew li u lil kulħadd li segwa dan il-filmat bidew miftuħa fir-ristoranti tagħhom fil-jiem li ġejjin, jiġifieri jalla kollox jerġa' imur sew kollox terġgħu lura għan-normal. Grazzi Kane, grazzi George, grazzi lilkom tal-li segwejtuna u niltaqgħu fil-jiem li ġejjin għal aktar bis-sensiela nitkellmu ma'.